Fondazzjoni SEF hija fondazzjoni fih dan il-Knisja Maltija li toffri servizzi kemm ta' prevenzjoni u kura fil-komunità lill-familji, servizzi residenzjali għat-tfal, servizz ta' residenza għan-nisa li jkunu qegħdin ħirġin minn sitwazzjonijiet ta' violenza flimkien ma' tfal tagħhom u anke servizz ta' aftercare biex imbagħad ngħinuhom kemm lin-nisa u kemm it-tfal jiġu reintegrati fis-soċjetà. Nedejna il-brand ta' Fondazzjoni SEF, brand ġdida illi turi image ġdid però bl-istess passjoni u mħabba lejn is-servizzi tagħna. Ħassejna l-bżonn illi permezz ta' dan l-image il-ġdid nwaslu verament lin-nies illi huma viċin tagħna u dawk li se jarawna il-valuri tagħna. Fl-isem tal-Missieru tal-Iben tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, l-imħabba Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom il-koll. U miegħek ukoll. Illum il-Vanġelu jlaqqana mal-figura sabiħa ta' Zakkew li meta ltaqa' ma' Ġesu għaraf aħjar lilu nnifsu. U permezz ta' Ġesu kien kapaċi jieħu deċiżjonijiet kbar f'ħajtu. Aħna wkoll ejjew illum inħallu l-Ġesu niltaqgħu miegħu ħalli jenna fid-deċiżjonijiet ta' ħajjitna. Impoġġu fuq l-artal tal-mulej l-intenzjonijiet tagħna. Aħfrilna mulej ta' kemm inwarbu lilek għax naljenaw rasna minnek. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Aħfrilna Ġesu ta' kemm il-kelma tiegħek ma nsibuwiex kelma ta' qawwa u ta' konverżjoni. Kristu ħnina. Kristu ħnina. Aħfrilna mulej ta' kemm il-darba aħna fdajna wisq fuqna nfusna. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Iħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrilna dnubietna, iwassalna għal ħajja ta' dejjem. Amen. Nitolbu. Nitolbuk mulej Alla tagħna għatina li dejjem inġarbu l-ferħ tar-rabta tagħna miegħek. Għax ilena sħiħu bla tmiem jinsab fil-li dejjem naqdu lilek li minnek jiġina kull ġid. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li huwa Alla u miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ktieb tal-Apokalissi ta' San Ġwann Apostlu. Jien Ġwanni smajt lil mulej jgħidli lill-anġlu tal-Knisja li hemm f'Sardi iktiblu hekk. Dan jgħidlek dak li għandu is-seba' spiriti ta' Alla u s-seba' kwiekeb. Jiena naf l-opri tiegħek. Inti għandek fama li inti ħaj, iżda int mejjed. Stembaħ u tħeġġeġ f'dak li għad għandek imma li wasal biex inqeridlek għax l-opri tiegħek ma sibthomx perfetti f'għajnejn Alla tiegħi. Issa ftakar f'dak li rċevejt u smajt. Ħarsu sewwa u indem. Għax jekk ma tistembaħx niġik bħal ħalliel bla ma tkun taf is-sija li fiha niġik. Madanakollu
f'Sardi għandek ftit uħud li ma tebħobx il-biesom huma qed jimxu miegħi lebsin l-abjad għax jistħoq ilhom. Hekk ukoll ir-rebbieħ għad ixxiet fuqu il-bies abjad u jiena mhux talli ma nħarislux ismu minn ktieb il-ħajja imma nistqarlu ismu quddiem missieri u quddiem l-anġli tiegħu. Min għandu widnejn ħajjisma' x'jgħid l-Ispirtu lill-Knejjes. U lill-anġlu tal-Knisja li hemm f'Ladoċija inktiblu hekk: Dan jgħidlek l-ammen, ix-xhud fidil u veru, minnu il-bidu tal-ħolqien ta' Alla. Jiena naf l-opri tiegħek u naf li la inti kiesaħ u lanqas sħun, mhux li kont jew kiesaħ jew sħun. U hekk, la darba inti biret u la sħun u lanqas kiesaħ, jiena se nobsqok minn ġo ħalqi. Int tgħid, jiena għani, jiena stanejt u ma jonqosni xejn, bla ma taf li l-imsejken huwa int ta' min jitħassrek fqir, għama u weri. Jiena nagħtik parir biex tiġi tixtri minn għandi deheb imsoffi bin-nar, ħalli tistana, u l-bies abjad ħalli jkollok x'tilbes u tagħti l-għajb tal-era tiegħek, u wkoll ungwent ħalli tidlek għajnejk u tkun tista' tara. Lil dawk li nħobb jiena nwiddibhom u nrażżanhom. Mela tħeġġeġ u indem. Ara, jiena fil-bieb u qiegħed inħabbat. Jekk xi ħadd jismani u jiftaħ li l-bieb, jiena nidħol għandu u niekol miegħu u hu jiekol miegħi. Lir-rebbieħ nagħtih li joqgħod ma' ġenbi fuq it-tron tiegħi, l-istess kif jien meta rbaħt qatt ma' ġenb missieri fuq it-tron tiegħu. Min għandu widnejh ħajjisma' x'jgħid l-Ispirtu lill-Knejjes. Il-kelma tal-mulej. Inroddu ħajl lill-Alla. Lir-rebbieħ nagħtih li joqgħod ma' ġenbi fuq it-tron tiegħi flimkien. Lir-rebbieħ nagħtih li joqgħod ma' ġenbi fuq it-tron tiegħi. Min jgħix bl-ħtija u jagħmel it-tajjeb, min jgħid is-sewwa f'qalbu, min ma jqasqas bil-sienu flimkien. Lir-rebbieħ nagħtih li joqgħod ma' ġenbi fuq it-tron tiegħi. Min ma jagħmilx deni lil ġaru u ma jarjarx lil ajru, min ma jismax lil bniedem ħażin, imma jweġġaħ lil dawk li jibżgħu mill-mulej flimkien. Lir-rebbieħ nagħtih li joqgħod ma' ġenbi fuq it-tron tiegħi. Min jislef u ma jitlobx imax, u min ma jixxaħħamx kontra min hu bl-ħtija, min jagħmel dan qatt ma jitħarrek flimkien. Lir-rebbieħ nagħtih li joqgħod ma' ġenbi fuq it-tron tiegħi. Alla ħabna u bagħat lill-ibnu biex ikun ta' tpattija għal dnubietna. Il-mulej magħkom. Miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelu skont San Luqa. Glorja lilek mulej. F'dak iż-żmien Ġesu daħal Ġeriko u kien għaddej mit-triq. Mela ikun hemm raġel jismu Zakkew. Dan kien wieħed mill-kapijiet tal-Pubblikani u kien għani. Kellu xewqa li jara min kien Ġesu, imma ma setax minħabba l-folla billi kien raġel qasir. Għalhekk mar jiġri l-qudiem ixxabbat ma' siġra tat-tin selvaġġ għax minn dik in-naħa kien se jgħaddi. Ġesu kif wasal hemm ħares il fuq u qallu: Zakkew, Isa, inżel minn hemm għax illum jien ħtieġli noqgħod għandek. Dak niżel bla telf ta' żmien u kollu ferħan laqgħu għandu.
In-nies meta rawh il-koll bdew igemgmu bejniethom u jgħidu li għand wieħed midneb daħal jistrieħ. Imma Zakkew wieqaf qal lil-mulej, ara mulej, nofs ġiedi se ntih lill-foqra u jekk jiena qarraqt b'xi ħadd irrodlu għal 4 darbiet iżjed. Qallu Ġesu, f'din id-dar illum daħlet is-salvazzjoni għax dan ir-raġel ukoll huwa bin Abram għax bin il-bniedem ġie jfittex u jsalva il-mitluf. Il-kelma tal-mulej. Tifħir lilek Kristu. Il-ħajja mimlija għażliet, challenges, sfidi. Quddiem dawn l-għażliet hemm dejjem deċiżjoni. X'deċiżjoni se tieħu? Jew taħodha din l-għażla, jew tieħu din l-isfida, jew tħalli l-isfida tirbħek. Waħda mit-tnejn. Jiena kieku nażel li l-isfida ma tirbaħnix. U għalhekk nagħmel bħal Zakkew. Zakkew li kellu sfida qudiemu għaliex rid jara lil Ġesu imma l-limiti tiegħu u kien jafhom. Qasir. Mill-pezza tiegħi. Imma l-fattu li dik l-isfida laqagħha. U ma qadx jgħid issa min jaf xejdu n-nies fuq għax persuna pubblika. Pubblikan jiġbor it-taxxi. Xejn minn dan. Tela fuq sina selvaġġa. Bda jgħidu li jridu n-nies. Jien l-aqwa li issa għamilt li nara lil Ġesu, għamilt f'moħħi li niltaqa' ma' Ġesu u hekk se nagħmel. Hekk għamel. U Ġesu jara dan l-isforz ta' Zakkew. Japprezzah, iħares lejh u jgħidlu inżel ismaħħa l-kelma għax jinħtieġli noqgħod għandek. Mhux nixtieq, mhux tistedinni, jien ħtieġli noqgħod għandek. Jien bżonnok. Jien irridek. Kemm kelma qawwija din il-kelma ta' Ġesu. Jien ħtieġli noqgħod għandek. Ġesu li kien jaf x'jistgħu jgħidu ta' madwaru ma tax każ. L-importanti għalih li ra l-isforz ta' Zakkew, li lemaħ f'Zakkew il-bniedem determinat, riżiljenti, li minkejja kollox urid jiltaqa' ma' Ġesu u Ġesu qed jgħidu u jien ħtieġli niġi għandek. U din il-laqa bejn Zakkew u Ġesu sarfet fil-konverżjoni ta' Zakkew. Jekk kien hemm konverżjoni, għax jista' jkun kien hemm biss titjib. Għad Zakkew qal jekk jiena sraqt li xi ħadd, jiġifieri mhux bil-fors sraqt, imma jekk f'għajnejn ħadd ieħor jista' jidher li jiena sraqt, jien se nrott lura. Forsi dak il-ħin Zakkew ħass li fil-kuxjenza tiegħu ma kellux xi rott lura x'seraq, imma jista' jkun li ħadd ieħor ħaseb hekk. Imma l-fattu li Zakkew mar oltre, mar il-fuq minn dak li kien qed jitlob minnu Ġesu. U nofs ġiedi se ntih il-foqra. Il-konverżjoni. Meta tiltaqa' ma' Ġesu. Kemm tkun laqa importanti tajba sabiħa li lilek tagħmlek persuna aħjar milli int. Persuna li tista' tgħid b'wiċċek il-qudiem brasek merfuqa jien tassew irrid nimxi wara Alla l-imbirek wara Ġesu il-kelma tiegħu. L-ewwel qari llum ukoll jippreżenta sfida lilna l-Apokalissi ta' San Ġwan. Għażla, mhux hekk kedna fil-bidu li kull sfida titlob għażla u dan il-ktieb li huwa l-aħħar ktieb tal-Iskrittura ukoll jitlob għażla, jitlob sfida li aħna nistgħu narawh tqil u nwarbuh,
Imma nistgħu ngħidu x'qiegħed jgħid San Ġwann eżatt. Għaliex kiteb dak li kiteb? Min huma dawn l-anġli tas-seba' knejjes? Dawn il-kastigi, il-bima li tissemma fl-Apokalissi. U allura inti titħeġġeġ biex tifhem aħjar dan il-ktieb, l-aħħar ktieb tal-Iskrittura, u x'irid iwassal u fejn irid iwasslek. Jekk ma tafux l-aħħar kelma, l-aħħar sentenza ta' dan il-ktieb, u allura l-aħħar sentenza tal-Iskrittura hija Maranatha. Ejja mulej Ġesu. U dina l-isfida li jpoġġa qudiemna dan il-ktieb tal-Apokalissi. Li narfu minnu Ġesu bħal ma raf Zakkew, imma li mbagħad toħroġ il-karba lajta minn qalbna ejja mulej Ġesu. Għax aħna tassew bħal Zakkew irridu nikbru miegħek, niltaqgħu miegħek, ngħixu miegħek għal dejjem. Issa din il-kelma tal-Alla li lilna tatina kuraġġ u tama, ejjew impoġġu b'dawn l-istess sentimenti ta' kuraġġ u tama it-talb tagħna quddiem Alla l-Missier. Għall-Knisja li kif rajna wkoll fl-ewwel qari llum dejjem għaddiet minn mumenti ta' persekuzzjoni, ta' tbatija, ta' tisfija biex anke l-Knisja fi żmienna tibqa' għaddejja bil-qawwa u l-kuraġġ ta' dawn l-isfidi f'Alla l-imbierek. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Għal-mexxejja tal-ġnus biex ma jkunux huma l-kaġun tal-disgwid, tal-ġlied, tal-gwerer, imma jkunu persuni responsabbli li jarfu s-servizz fit-tmexxija. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu għal kull min huwa għaddej minn xi momenti diffiċli f'ħajtu biex jagħmel il-kuraġġ bħal Zakkew ħajiltaqa' ma' Ġesu, Ġesu li jagħti il-qawwa u t-tama. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. U nitolbu għall-eżis mejtin tagħna li nemmnu li issa li huma raqdu għal din il-ħajja jgħixu għal dejjem fid-dawl tal-Alla l-imbierek. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Għalina l-koll mulej biex aħna nilqgħu l-isfidi tal-ħajja u nibqgħu nixxenqu dejjem li narawk niltaqgħu miegħek ħanejxu bik fik u miegħek. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Mulej Alla tagħna, tina dak il-faraġ, dik il-konsolazzjoni li ħass Zakkew meta inti iltqajt miegħu għax inti l-ħajja, int tgħix bis-Saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Nitolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tagħna ikun joġob il-Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqa' mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u l-glorja ta' ismu
għal ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Ħatina mulej li s-sagrifiċċju li sejr noffru lil kobor tiegħek jaqlalna l-grazzja li nkunu fidili lejk u jiksbinna l-frott tal-għena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej U ma'kom. miegħek ukoll Nerfgħu qlubna l fuq nerfawhom lejn il-mulej. u niżu ħajr irringrazzjaw lil mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew, mulej missier qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullum kien irroddulek ħajr. Qatt li inxejn ma tinħtieġ it-tifħir tagħna, imma inti jogħġbok tagħtina l-grazzja biex minn qalbna nroddulek ħajr. Għax jekk il-ġieħ li natuk ma jżidlek xejn fik innifsek, imma lilna jiswilna għas-salvazzjoni bi Kristu Sidna. Għalhekk nissieħbu mal-qtajja tal-anġli u b'ferħ kbir infaħruk u ntennulek. Qaddis, qaddis, qaddis. Mulej Alla tal-eżerċiti, is-smawiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-oli tas-smawiet, imbierek minn ġej fisem il-mulej. Osanna fil-oli tas-smawiet. Qaddis tas-sewint mulej intlajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbuk daw l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu, li meta kien se jingħata biex minn rajh ibati ħal ħobs, radlek il-ħajr, birek, qasam, taħ lid-dixxipli tiegħu u qal: ħudu kulu l-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekk ukoll wara l-ikla ħal-kalċi reġa' ratt il-ħajr, taħ lid-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u jxorbu minnu il-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem, id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għall-maħfra tad-dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi tagħna. Inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u rroddulek ħajr għax oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem il-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha wettaqa fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Charles, l-Isqof Joe li qed jgħinu, mal-isqfijiet il-Ministri u l-poplu tiegħek kollu. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, wagħti lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġini Mqazza l-Om Talla Marija, San Giuseppe l-Apostli, San George Preka, il-Beati Maltin u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, Kristu, fi Kristu.
Jenata lilek Alla, missier li tista' kollox. Flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Nitolbu kif għallimna u ridna ngħixu il-mulej Ġesu b'tama sħiħa falla l-missier. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dubietna bħalma naħfru lil min hu ħati għalina, u la daħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek, il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw il-għena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek jissaltna l-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu li għedt l-apostli tiegħek inħallilkom islim, natikom islim tiegħi, tħares lejn dnubietna. Iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek, għatija slim u l-għaqda li int trid fiha, int li tgħix bis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Mill-qalb insellmu u nagħtu l-paċi l-xulxin. Ħaruf talla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi dnubiet tad-dinja għatina l-paċi. Danu l-ħaruf talla danu li neħħi id-dnubiet tad-dinja. Ħenjin aħna li mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżdejt biss kelma waħda u ruħi tkun imfejqa. Flimkien ngħidu it-talba għat-qarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija, imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik, u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. Ħadna mulej id-don tas-sagrament imqaddes u bl-umiltà kollha nitolbuk biex dan is-sagrifiċċju li jibnek ordnalna nagħmluh b'tifkira tiegħu ikun jiswilna biex nikbru fl-imħabba bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Perikna Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Ngħixu dejjem fl-imħabba u l-paċi ta' Kristu. Irroddu ħaj lil Alla. Il-barka twassalna fit-tmiem il-qoddisa tal-lum. It-talba ta' Rożarju tistgħu issegwuha online fuq knisja.mt u Newsbook Malta.
jew inkella fuq il-paġna ta' Facebook u l-YouTube tal-Arċidjoċeżi ta' Malta. L-lum kien moment ieħor importanti f'mixja li bdejna s-sajla għaddejja madwar daw l-aħħar 4 snin fejn qed nippruvaw li daw kollha li b'xi mod għandhom x'jaqsmu mal-vokazzjonijiet nippruvaw li naħdmu iktar flimkien u li anke nippruvaw li l-ewwel aħna stess nirċievu daqsxejn formation u flimkien nippruvaw naqraw is-sinjali ta' żminijiet. Hemm diversi forsi sfidi ġodda manka opportunitajiet li rridu nagħtu iktar kasom. Fost l-ħrajn semmit ħafna per eżempju l-lingwa li aħna rridu nużaw jew li nbidlu biex nikkomunikaw iktar ma' dawk li minnhom il-mulej se jkun qed isejjaħ li nifhmu anke l-kuntest u l-kultura li huma jgħixu fih u li naraw ukoll kif nistgħu naħdmu iktar flimkien. Hekk jidher li forsi din fil-passat ma kienx qiegħda ssir biżżejjed u issa jsuqbilna flimkien li tajjeb li aħna naħdmu flimkien kollha kemm aħna għaliex flimkien ukoll nkunu xhieda tajba għal dawk li l-mulej qiegħed isejħilhom għal din il-ħajja partikolari jew din is-sejħa partikolari hekk huma hopefully b'dik ix-xhieda li jaraw jitħajru wkoll li jgħidu iva s-sejħa li qed jagħmlilhom il-mulej. We were talking about vocation in the Church of Malta. Vocation we always talk about not just priests and religious, but also vocation to married life, to the single life, how we can follow Jesus more closely. And I just saw so much enthusiasm among the religious to work together, to do better, to learn how to communicate with the newer generations, with the younger generations, and to really bring God into their lives and to serve the church and the local community. Nisem tal-Missieru tal-Iben tal-Ispiritu Santu. Amen. Amen. Alla tana sma tal-btana ħlesejna wieqaf magħna, glorja l-Missieru l-Iben u l-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna, għalik isma tal-btana dak li twilet għalina, rrid ikun ibnek bħalna, o Ġeswa, frinna d-nubietna, ħarisna min-nar tal-infern, u l-ġenna l-erwieħ kollha wejn dawk l-aktar li għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. L-ewwel misteru tad-dbatija. Meta s-Sinjur ta' Ġesu Kristu kien flor tal-Ġetsemani, għamel l-orazzjoni u għereq l-araq tad-demm. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, jekk li titint kif fis-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum aħfrilna d-nubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżdeħrisna mid-denja. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlob għalina mitimbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlob għalina mitimbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlob għalina mitimbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlob għalina mitimbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlob għalina mitimbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlob għalina mitimbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek,
imbirka int fost in-nisa mbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mitimbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa mbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mitimbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa mbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mitimbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mitimbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Glorja l-Missier u l-Iben u l-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna li kismat tal-btana, dak li twilet għalina li tikun ibnek bħalna. O Ġesu għafrinna d-nubitna, ħarisna minn nar tal-infern, ħulġenna l-erwiħ kollha wejn dawk l-aktar li għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. It-tieni misteru tad-dbatija, meta s-Sinjur ta' Ġesu Kristu kien marbut mal-kolonna u hemm iflaġellat. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek. Ikun it-tint kif is-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum aħfrilna l-nubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżdeħlisna mid-denja. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mitimbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mitimbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mitimbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mitimbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mitimbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mitimbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mitimbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mitimbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mitimbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mitimbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Glorja l-Missier u l-Iben u l-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna li kismat tal-btana, dak li twilet għalina rid ikun ibnek bħalna. O Ġesu għafrinna d-nubitna, ħarisna minn nar tal-infern, ħulġenna l-erwieħ kollha wejn dawk l-aktar li għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. It-tielet misteru tad-dbatija, meta s-Sinjur ta' Ġesu Kristu kien inkurunat bil-kuruna tax-xewk. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun it-tint kif is-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum aħfrilna d-nubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżdeħlisna mid-denja. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mitimbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek,
imbirka int fost in-nisa mbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mit-inbin issa fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa mbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mit-inbin issa fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa mbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mit-inbin issa fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mit-inbin issa fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mit-inbin issa fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mit-inbin issa fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mit-inbin issa fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mit-inbin issa fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mit-inbin issa fis-sija tal-mewt tagħna. Glorja l-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna, għalik isma' talb tagħna dak li twilet għalina rid ikun ibnek bħalna. O Ġesu ħfrinna dnubietna, ħarisna min-nar tal-infern. Ħulġenna l-erwieħ kollha wejn dawk l-aktar li għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Ir-raba' misteru ta' dbatija. Meta Sinjur Ġesu Kristu kien mobbi s-salib minant Pilatu sal-Kalvarju. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek. Jekk titint kif is-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum agħtina llum aħfrilna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħrisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mit-inbin issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mit-inbin issa fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mit-inbin issa fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mit-inbin issa fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mit-inbin issa fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mit-inbin issa fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mit-inbin issa fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mit-inbin issa fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mit-inbin issa fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa imbirek il-frott
tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja l-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna lik isma' talb tagħna, dak li twilet għalina li tkun ibnek bħalna. O Ġesu għafrinna d-nubietna, ħarisna minn nar tal-infern, ħulġenna l-erbieħ kollha u għejn dawk l-aktar li għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Il-ħames u l-aħħar misteru tad-dbatija, meta s-Sinjur ta' Ġesu Kristu kien mislub fuq is-salib u wara 3 sigħat ta' agonija miet għalina u għal-dnubietna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddis ismek tiġi saltnatek, ikkulli tint kif fis-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum aħfridna d-nubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżdeħlisna mid-denja. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Glorja l-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna, għalik isma' talb tagħna dak li twilet għalina, rrid ikun ibnek bħalna. O Ġesu għafrina d-nubietna, ħarisna minn nar tal-infern, ħulġenna l-erbieħ kollha, wejn dawk l-aktar li għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Slima lik Sultana, om tal-ħnina, ħajja, ħlewwa u tama tagħna. Slima lik, lilek ngħidu għaliex aħna t-trufnati u li teva. Lilek nitniedu aħna li nibku nolfqu f'dan il-witt ta' dmuħ. Ejja mela avukata tagħna, dawar lejna dawk il-għajnejn tiegħek u tal-ħnina. Urina wara dan it-trufnament lil Ġesu, frott imbirek tal-ġuftijek, o ħanina, o pija, o ħelwa, o verġni Marija. Skont il-fema tal-Papa l-bżonnijiet tal-Knisja, missierna li inti fis-smawiet jitqaddis ismek, tiġi saltnatek ikulli titint kif fis-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum aħfrinna d-nubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżdeħlisna mid-denja. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirek int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Glorja l-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen.
niftakru fl-erwieħ eżistana tijom mulej il-mistrieħ ta' dejjem. id-dawl ta' dejjem jiddi fuqhom. Jistrieħu fis-slim. Amen. Għatijom mulej il-mistrieħ ta' dejjem. id-dawl ta' dejjem jiddi fuqhom. Jistrieħu fis-slim. Amen. Għatijom mulej il-mistrieħ ta' dejjem. id-dawl ta' dejjem jiddi fuqhom. Jistrieħu fis-slim. Amen. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu smana. Kristu ismana. Kristu il-qattal btana. Kristu il-qattal btana. Missier eternalla. Ħenna lina. Iben Alla li fdejt id-dinja. Ħenna lina. Spiritu Santu Alla. Ħenna lina. Trinità qaddis Alla wieħed. Ħenna lina. Imqazza Marija. Itlob għalina. Imqazza Alla. Itlob Qazza għalina. xebba ta' xbejbiet. Itlob għalina. Ta' Kristu. Itlob għalina. Il-Knisja. Itlob għalina. Il-ħnina. Itlob għalina. Tal-grazzja talla. Itlob għalina. Muxebba. Itlob għalina. Bla teba. Itlob għalina. Li tisħoq kull imħabba. Itlob għalina. Tal-aġer. Itlob għalina. Tal-parir it-tajjeb. Itlob għalina. Ta' min ħalaq. Itlob għalina. Ta' min salvani. Itlob għalina. Xebba kollok għaqal. Itlob għalina. Xebba li tisħoq kull qima. Itlob għalina. Xebba li tisħoq kull faħrija. Itlob għalina. Xebba kollok seta. Itlob għalina. Xebba kollok ħnina. Itlob għalina. Xebba dejjem marbuta malla. Itlob għalina. Mera tal-qdusija. Itlob għalina. Tron tal-erf. Itlob għalina. Bidu tal-ferħ tagħna. Itlob għalina. Amara tal-Ispirtu Sant. Itlob għalina. Amara ta' kull grazzja. Itlob għalina. Amara ta' kull tiba. Itlob għalina. Warda mistika. Itlob għalina. Torri ta' David. Itlob għalina. Torri ta' Lavorju. Itlob għalina. Dar ta' Deb. Itlob għalina. Arka tal-Aqda. Itlob għalina. Bib tas-sema. Itlob għalina. Kewba ta' Filodu. Itlob għalina. Saħħa tal-Morda. Itlob għalina. Ken tal-Midimbi. Itlob għalina. Faraġ tal-migranti. Itlob għalina. Faraġ tal-imniktin. Itlob għalina. Għajnuna tal-insara. Itlob għalina. Sultana tal-Anġli. Itlob għalina. Sultana tal-Profeti. Itlob għalina. Sultana tal-Apostoli. Itlob għalina. Sultana tal-Martri. Itlob għalina. Sultana tal-Konfessuri. Itlob għalina. Sultana tal-Verġini. Itlob għalina. Sultana tal-Qaddisin kollha. Itlob għalina. Sultana mnisla mingħajr l-ewwel teba. Itlob għalina. Sultana imtella is-sema. Itlob għalina. Sultana tal-Rożarju imqaddis. Itlob għalina. Sultana tal-Familja. Itlob għalina. Sultana tal-Paċi. Itlob għalina. Ħarruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. Aħfrilna nitolbuk mulej. Ħarruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. Ismana nitolbuk mulej. Ħarruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħenna għalina. Itlob għalina qaddishom Alla. Biex ikun jistħoq ilna dak li wedna Kristu. Għatililna għaddejja tiegħek mulej Alla nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa fir-ruħ fil-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġni, inkunu meħlusin mid-dwejjaq ta' issa u ngawdu lena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. San Mikil Arkanġlu, idħol għalina fit-taqbida u kun int l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u t-tnassis tad-demonju. Irasnu Alla nitolbuk bil-ħerqa, int l-aqwa fost tajja tas-sema. Itfa bil-qawwa ta' Alla fil-qiegħ tal-infern lix-xitan u l-ispirti ħżiena l-oħra li jiġġerrew fid-dinja għat-telfien tal-irwieħ. Amen. Amen. Slim għalik, ħarries tal-feddej, warus tal-Verġni Marija, lilek Alla fdalek lill-ibnu, fik Marija qiegħdet il-fiduċja tagħha. Miegħek Kristu trawwem bħala raj adult. U missier Qaddis, u missier Giuseppi, kun int missier għalina l-koll, u mexxina fit-triq tal-ħajja. Aqlalna l-grazzja, il-ħnina u l-kuraġġ, u ħarisna minn kull deni. Amen. Amen. San Giuseppe, Itlob għalina.
San Bastian Martri, itlob għalina, Santu Rocco, itlob għalina, San Paul Missirna, itlob għalina, San Publio, itlob għalina, San George Preka, itlob għalina, Beato Nazio Falzone, itlob għalina, Beata Deodata Piseni. itlob għalina, Intom qaddisin protetturi tagħna. itolbu l-Alla għalina. U Alla li f'dan is-sagrament tal-aġeb ħallejtilna t-tifkira tal-passjoni tiegħek. Għatina li tolbuk li nqimu l-misteri tal-ġisem u d-dem tiegħek. Hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li rebħitilna l-fidwa tiegħek. Int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu. Imbirek Ġesu Kristu, veru Alla u veru bniedem. Imbirek l-isem ta' Ġesu. Imbirek l-qalb abqazza tiegħu. Imbirek id-dem għażiż tiegħu. Imbirek Ġesu fis-Santissimu Sagrament tal-Artal. Imbirek l-Ispirtu Santu Paraklitu. Imbirek l-kbirhom Talla Marija Santissima. Imbirka l-imqazza u Immakulata Konċezzjoni tagħha. Imbirek it-tlog glorjus tagħha fis-sema. Imbirek l-isem ta' Marija Verġni Uom. Imbirek San Giuseppe Arus Kastissimu tagħha. Imbirek Alla fl-anġli u l-qaddisin kollha tiegħu.